L-Evanġelju ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Ġwann. Kap 8. Ġesu telaq lejn il-għolja ta' Żebbuġ. Imma l-għada qabel is-sebħ ħraġa mar fit-tempju, u l-poplu kollu ġie ħdejh u qagħad bil-qiegħda jgħallimhom. Imbagħad il-kittieba u l-Fariżej ħadulu qudiemu waħda mara li kienet inqabdet fl-adulterju. Huma qegħduha fin-nofs u qalulu: Mallem, din il-mara nqabdet fil-fatt fl-adulterju. Issa fil-liġi tagħna Mosè ordnalna biex nisa bħal dawn inħaġġruhom. Inti imma xi tgħid? Dan qalulu biex iġarbuh, ħalli jkollhom fuq ix jixluh. Imma Ġesu dbaxxa lejn l-art u beda jikteb b'sebgħu fit-trab. Billi dawn baqgħu jistaqsuh, qam dritt u qalilhom: Min fostkom u bla dnub jitfaħħaq hu l-ewwel ġebla. U reġa' tbaxxa jikteb fit-trab. Kif semgħuh jgħid dan, qabdu u telqu wieħed wara l-ieħor ibda mix-xjugħ. U Ġesu baqa' waħdu mal-mara, wieqfa fin-nofs. Qam dritt u qalilha: Dawk fejnhom mara? Ħadd minnhom ma kkundannak? Ħadd, Sinjur, qaltlu. Mela anqas jien ma nikkundannak, qalilha Ġesu. Mur, u millum il-qudiem tidnibx iżjed. Mill-ġdid Ġesu qabad ikellimhom u jgħidilhom: Jiena d-dawl tad-dinja. Min jiġi warajja ma jimxix fid-dlam, iżda jkollu d-dawl tal-ħajja. Qalulu l-Fariżej: Qiegħed tixhed int għalik innifsek, mela x-xhieda tiegħek mhix minnha. Weġibhom Ġesu: Wkoll kieku kelli nixhed jien għalija nnifsi, ix-xhieda tiegħi kienet tott, għax jien naf minn fejn ġej u fejn sejjer. Imma intom ma tafux minn fejn jiena ġej jew fejn sejjer. Intom il-ħaq tagħkom tagħmluh ta' bnedmin li intom. Jien ma nagħmel ħaq minn ħadd. Imma kieku kelli nagħmel ħaq jien, il-ħaq tiegħi kien ikun sewwa, għax jien m'iniex waħdi, imma miegħi għandi l-Missier li bagħatni. Issa fil-liġi tagħkom hemm miktub li x-xhieda ta' tnejn todd. Hemm jien li qiegħed nixhed għalija nnifsi, u hemm il-Missier li bagħatni, li hu wkoll qiegħed jixhed għalija. Missierek fejn hu? Staqsewh. Weġibhom Ġesu: Intom la lili ma tafu u lanqas lill-Missieri. Li kieku kontu tafu lili, kontu tkunu tafu lill-Missieri wkoll. Dakollu Ġesu qalu fit-teżor, huwa u jgħallem fit-tempju, u ħadd minnhom ma qabdu għax is-sija tiegħu kienet għadha ma waslitx. U reġa' qalilhom: Jiena mmur, u intom għad tfittxuni, imma tmutu fid-dnub tagħkom. Fejn sejjer jien, intom ma tistgħux tiġu. Qalu l-Lud: Jaqgħu se jneħħi ħajtu bidejh dan? Għax qal li fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Ġesu qalilhom: Intom minn hawn isfel, u jiena ġej minn hemm fuq. Intom nies ta' din id-dinja, imma jien m'iniex ta' din id-dinja. Kif għedtilkom jien, intom tmutu fid-dnubietkom, għax jekk intom ma temnux li jiena hu, tmutu fid-dnubietkom. U int, min int? Staqsewh. Weġibhom Ġesu: Dak li ili ngħidilkom sa mill-bidu. Għandi ħafna xi ngħid fuqkom u x'nikkundanna fikom. Iżda dak li bagħatni jgħid il-verità, u jien ngħid lid-dinja dak li smajt minn għandu. Huma ma ntebħux li kien qiegħed ikellimhom fuq il-Missier. Għalhekk Ġesu qalilhom: Meta terfgħu il fuq lil bin il-bniedem, imbagħad tarfu li jiena hu, u li minnu rajja ma nagħmel xejn, imma li nitkellem skont ma llimni l-Missier.
u min batni huwa miegħi. Ma telaqnix waħdi għax jiena dejjem nagħmel dak li joġob lilu. Meta tkellem hekk, kienu ħafna dawk li jemmnu fih. Ġesu qal lil-Lut li jemmnu fih: jekk iżommu fil-kelma tiegħi, tkunu tassew dixxipli tiegħi u tarfu l-verità u l-verità teħliskom. Qalulu: aħna nisel Abraham u qatt ma konna l-siera ta' ħadd. Kif tiġi tgħidilna li nkunu ħielsa? Weġibhom Ġesu: tassew ngħidilkom li kull min jagħmel id-dnub huwa l-sir tad-dnub, u l-sir ma jibqax fil-familja għal dejjem, imma l-liben għal dejjem jibqa'. Jekk liben jeħliskom, tkunu ta' bilħaq ħielsa. Jiena naf li intom nisel Abraham. Madankollu qegħdin tfittxu li toqtluni għax il-kelma tiegħi ma qabditx l-art fikom. Jiena qiegħed nitkellem fuq dak li rajt għand missieri, u intom tagħmlu dak li smajtu minn għand missierkom. Qabżu qalulu: missierna u Abraham. Qalilhom Ġesu: kieku kontu wlied Abraham, kontu tagħmlu bħalma għamel Abraham. Iżda issa qegħdin tfittxu li toqtlu lili, bniedem li għattilkom il-verità li smajt minn għand Alla. Dan ma għamlux Abraham. Intom tagħmlu bħalma jagħmel missierkom. Qalulu: aħna maħniex olid iż-żina, missier wieħed għandna lil Alla. Qalilhom Ġesu: li kieku Alla kien missierkom, li kontu tħobbuni, għax jien ħriġt u ġejt minn għand Alla. Għax jien ma ġejtx minn Rajja, imma kien hu li batni. Għaliex mintom x'tifhmu x'jiena ngħid? Għax intom kelmti ma tifilħux għaliha. Intom ġejjin minn missierkom li hu x-xitan, u x-xewqat ta' missierkom tridu tagħmlu. U dan kien qattil sa mill-bidu u qatt ma żamma l-verità, għax il-verità ma tinsabx fih. Meta jikdeb, ikun qiegħed jitkellem tal-ju, għax dak giddieb u missier il-gideb. Imbagħad lili, għax ngħid is-sewwa ma temnunix. Min minkom jipprova li jien għandi xi dnub? Jekk jiena ngħid il-verità, l-għala ma temnunix. Min hu minn Alla jisma' dak li jgħid Alla. U għalhekk li intom ma tisimgħux, għax m'intomx minn Alla. Qabżu l-Lut u qalulu: mhux sewwa ngħidu aħna li int Samaritan u li għandek fik xitan? Weġibhom Ġesu: jiena m'għandix xitan fija, imma nagħti ġieħ lill-missieri u intom tajruni. Jien ma nfittix il-glorja tiegħi. Hemm min ifittixha u jagħmel il-ħaq. Tassew ngħidilkom li min iħares il-kelma tiegħi ma jara qatt il-mewt. Qalulu l-Lut: issa tassew nafu li għandek xitan fik. Abraham miet u l-profeti wkoll. U int tajt li jekk xi ħadd iħares kelmti ma jduq qatt il-mewt. Jaqgħu int akbar minn missierna Abraham li miet? U l-profeti wkoll mietu, int x'taħseb li int? Wieġeb Ġesu: li kieku kelli nagħti glorja lili nnifsi, il-glorja tiegħi ma kienet tkun tiswa xejn. Imma dak li lili qiegħed jagħtini l-glorja huwa l-missier, dak li intom tajdu li hu Alla tagħkom, u madankollu ma raftuhx. Imma jiena nafu, u kieku kelli ngħid li ma nafux, kont inkun giddieb bħalkom. U mhux biss nafu, imma wkoll inħares il-kelma tiegħu. Missierkom Abraham qabeż bil-ferħ għal ħsieb li kien se jara l-jum tiegħi u raħ u feraħ. Qalulu l-Lut: għadek anqas għalaqt il-50 u rajt lil Abraham? Qalilhom Ġesu: tassew ngħidilkom, qabel ma kien Abraham, jiena hu. Għalhekk il-Lut qabdu l-ġebel biex iwattbuhulu. Imma Ġesu inħbielhom u ħareġ mit-tempju.